Ritaljazzjoni mill-Iran fuq bliet Iżraeljani l-lejl li għadda, xita ta' missili wara li Iżrael il-lejl ta' qabel nifet il-bażijiet nukleari fl-Iran b'attakki preċiżi. Fil-mira tal-Iranjani fil-lejl bejn il-ġimgħa u s-Sibt, Tel Aviv u Ġerusalem. Korrispondent ta' TVM News f'Iżrael, Jean Paul Mifsud, għex il-mument tal-attakk Iranjan fuq Ġerusalem. Propju eżattament warajna qed ikunu l-attakki hawnhekk għandna missila eżattament fuqna bħalissa. Is-sistema tad-difiża magħrufa bħala Iron Dome daħlet fl-azzjoni biex tinterċetta il-missili sparati lejn bliet Iżraeljani. Fl-istess ħin li ċ-ċittadini Iżraeljani ikunu mwissija jinżlu għalkemm fix-shelters. Dawn huma d-defense missiles li huma tilgħu bħalissa biex jinterċettaw missili li huma għaddejjin. Il-Ministru tad-Difiża Iżraeljan Israel Katz qal li Teheran tpattija qares jekk tkompli tattakka bliet Iżraeljani. L-Iran mill-banda l-oħra wissa l-Renju Unit, l-Istati Uniti u Franza li l-bażijiet u l-bastimenti tagħhom fir-reġjun se jkunu fil-mira jekk jgħinu lill-Iżrael fl-interċezzjoni tal-missili Iranjani.